Fil-jiem li ġejjin il-Ministeru għall-Agrikoltura se jħabbar ftuħ ta' skemi ġodda. Waqt is-sessjoni parlamentari dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali, il-Ministru Anton Refalo fakkar f'proġett pilota. Dan identifika artijiet agrikoli tal-Gvern li ilhom snin abbandonati jew ġew irritornati lill-Awtorità tal-Artijiet biex jingħataw lil bdiewa attivi u żgħażagħ. Issa ħabbar li l-art se ssir b'kirjiet ibbażati fuq il-kunċett ta' prezz ġust skont ir-regolamenti tal-valutazzjoni tal-art agrikola li ġiet ippubblikata fl-2023. Fl-istess waqt qal li se tiddaħħal skema ta' inċentivi ġdida valur ta' 350,000 euro biex sidien ta' art privata jew mikrija mingħand l-awtorità u li bħalissa mhux nħadem mod kummerċjali jagħmluha d-dispożizzjoni tal-bdiewa li għandhom bżonna għal 3 snin. Dan flimkien ma' inċentivi fiskali oħra. Saħaq li jrid jara Pitkalija Uċija mill-ġdid wara li kien gvern nazzjonalista li għalqilha l-bibien flimkien mal-iskola tal-bidja li fisser bħala traċedja għat-tfal Maltin u Għawċin. Ix-Shadow Minister għall-Agrikoltura u s-Sajd Tony Bezzina qal li s-settur tal-agrikoltura u s-sajd m'għandhomx ikunu mċabsin politika partiġjana. Qal li s-sena wara l-oħra l-bdiewa qed jaraw l-eliqi tagħhom mejtin bil-għaġġ u li l-Gvern reġa' ma tax sistema ta' Bowser għal dawk li qatt m'għandhom sistema ta' New Water. Għal dan il-Ministru wieġeb li din iskema daħlet f'Ġunju u għalqet issa. Perit Bezzina qal li fl-aħħar baġit il-Gvern għamel wedit li qatt ma ħadem fuqhom fosthom l-għajnuna ta' kompost għal dawk li kabru il-faqqieħ. Minnaħa taħħa Shadow Minister għall-ħarsin tal-annimali Ġeni Sabela Ketkuti qalet li l-annimali ħafna drabi jintużaw qabel xi elezzjoni, ħafna wedit li xhur wara ma jiġux sostanzjati. Qalet li 60,000 euro fajnuna finanzjara lill-NGOs tal-annimali mixejn għajr daħqa fil-wiċċ għal eluf ta' spejjeż li jaffaċċjaw dawn ta' kuljum. Semmit ukoll l-isptar tal-annimali li xahar wara ieħor jibqa' ma jinfetax. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġija Sajd qalet li fir-replika tal-baġit l-Oppożizzjoni lanqas proposta waħda ma semmit dwar l-annimali. Qalet li l-Gvern jagħti importanza lis setturi differenti u li jiddiskuti ma' dawk kollha involuti biex jindirizza ħtiġijiet tagħhom. Fosthom dawk tas-sajd li fost oħrajn se tfassal strateġija għal 10 snin li ġejjin. Spjegat li l-inizjattiva tal-Fish Friday se tkun bħala roadshow ta' kull nhar ta' ġimgħa u li minnha se jibbenefikaw minnha skejjel differenti bil-parteċipazzjoni tal-ġenituri.